se tiġi ċelebrata mill-missjonarju Awċi Fader Mario li huwa wkoll qiegħed il-Gwatemala. U għalhekk il-ġabra kollha li sejrin nagħmlu il-lejla sejra tkun għall-missjoni tiegħu. Inħeġġiġkom hekk biex inkunu anka ġenerużi miegħu. Fader Mario bħalissa għaddej ukoll bi proġett interessanti ħafna fejn qiegħed joffri lil familji foqra filter tal-ilma. Huwa qisu barmil biex dawn huma jimlewh bl-ilma tax-xmajjar, imbagħad dan il-filtru jiffilterizza l-ilma u jkun tajjeb għax-xorb biex hekk inaqqas il-mart partikolarment fost it-tfal u l-adulti. Kull barmil, kull filter jiswa 50 euro. Sa min irid joffri xi wieħed minn dawn il-filtri jista' jew ipoġġi il-flus waqt il-ġabra li jissir il-lejla waqt il-quddiesa jew inkella wara l-quddiesa jiġi direttament u jagħtihom lil Fader Mario. Nirringrazzjakom tal-ġenerożità tagħkom kif huwa żgur iwedna it-talb għalikom u għall-familji tagħkom. Jew għalhekk inqumu bil-wifqa ħalli nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Ġbarra llum f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino ngħidula grazzi ta' dak kollu li tagħmel magħna. Mod partikolari llum kif ħan nisimgħu fil-Vanġelu dawk it-tliet paraboli li ħan nisimgħu. Mod partikolari tal-Iben il-ħall nitolbuha biex hi wkoll tarrafna it-triq mill-ġdid għal-għand bina Ġesu. Kif hija qalet lil Carney Green, hekk ukoll tgħid lilna ejja u trina triq lejn. Selmu b'mod partikolari lil dawk li qegħdin isegwuna fuq television fuq il-xejk f'dan il-mument tal-Ewkaristija. Nitolbu maħfra lill-Alla taħtijitna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom hu li jiena dnibtafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għenni, bil-ħallejt merid. Tijaj, l-akbar tijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem verx, lill-anġli u l-qadisin kollha u lilkom hu biex titolbu għalija il-mulej għala tagħna. Eħerna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitni, jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Gloria l-Alla fil-oli ta' smewi.
u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuġġi. Inrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Muli Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Muli ben waħdini Ġesu Kristu. Muli Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubit ta' dinja inna lina. Int li tneħħid nubit ta' dinja il-qar tal-ftana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier inna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu. Nitol. U Alla, inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamil li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jisħu ilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu sidna li Alla li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mikteb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li inti tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li jiena wrejthom, għamlu għalihom oġol tal-metal imdewweb, niżlu wiċċhom fl-art iqimuh u offrewlu sakrifiċċju u qalu: dawn huma l-Allat tiegħek Iżrael li tellawk mill-art tal-Eġittu. U l-mulej s-sokta jgħid lil Mosè: jiena ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras iebsa. Ħallini waħdi issa, ħalli nixel il-korla tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġenż kbir. Mosè mbagħad talab bil-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall poplu tiegħek li jint bħila kbira u bit qawwija ħriġtu mill-art tal-Eġittu? Ftakar f'Abram, f'Iżak u f'Iżrael il-qaddej tiegħek li jint ħliftilhom bik innifsek wettilhom. Inkattar in-nisel tagħkom bħal kwikek tas-sema u din l-art kollha li jiena wett nagħtiha lil nisilkom bħala wirta għal dejjem. U l-mulej nidem mill-ħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien: inqum u mmur għand missieri. Inqum u mmur għand missieri. Ikollok ħniena minni Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi, ngħidu: inqum u mmur għand missieri. Oħloq fija qalb saf ja Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, neħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek, ngħidu: inqum u mmur għand missieri. Iftaħli xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Is-sakrifiċċju tiegħi Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobjina ma twarrabiex Alla, ngħidu: inqum u mmur għand missieri. Tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Għażiż, niżaħħar lil Kristu Ġesu Sidna li tani l-qawwa għal dan ix-xogħol u li derlu li kienet tisħoqli l-fiduċja tiegħu u għamilni ministru tiegħu. Lili li qabel kont daj, persekutur u żeblieħi tiegħu. Iżda sibt il-ħniena għax dak li għamiltu bla ma kont naf, billi kont għadni bla fidi. Anzi, lili l-grazzja ta' Sidna kienet mogħtija bil-kotra flimkien mal-fidi u mal-imħabba li hi fi Kristu Ġesu. Din hija kelma ta' min jemmina u jilqaħħa l-kollox li Kristu Ġesu ġe fid-dinja biex jisalva l-medinbin
u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fek sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu b'eżempju għal dawk li kienu għad iridu jemmnu fih biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx, lill-Alla waħdu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu ħaj il-Alla. Jekk joġobkom inqmu bil-wifqa. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu nnifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-Ministeru ta' din il-ħbeberinja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittiba kienu jgħemgbu u jgħidu: nies midinba jilqandu dan u jikol magħhom. Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnu. Ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba, jifraħ bija u jerfaħha fuq spallejh. Imur id-dar, isejjaħandu lill-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smawiet, ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jinden milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndima. Jew min dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom, li mhijiex sejra tixel il-mużbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba, issejjaħanda lill-ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jinden. Għallilhom ukoll: kien hemm raġel li kellu 2 tuliet, iż-żgħir qal lill-missieru: missier, għatini sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienu xaddew żranet meta żgħir sar kollox itilaq minn beltu lejn pajjiż imbiet. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixraq kieku jimla zaqq u mqar bil-ħarrub li kienu jiklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu: missier, nibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għalant missieru. Iżda kif kien għadu fil-bot missieru lemħu u tħassru u bġirja waħda mar jinxteħed fuqhom u bisu. Qallu ibnu: missier, nibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal l-qaddejja tiegħu: isaw ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu ilu. Libsuru ċurket f'sebgħu u s-san li f'riġlejh. Ġibu l-oġu li msemmen u qtluh ħaniklu nagħmlu festa. Għax dan ibni kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab u għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa, wieħed
u għawriġa lura kif wasal qrib id-dar sema daqqu sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddija u staqsih dak x'kien. Allu dak, hawn huk u missierek qatillu loġ li msemmen għax raġa kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Iżdu qal lil missieru, ara, ilni dawn is-snin kollha naqdik kelmtek ma ksirtilek qatt. U kieku qatt tajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Imbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa żinja u lilu toqtollu loġol li msemmen. Wieġu missieru, ibni, inti dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan huk kien mejjed u raġa' qam, kien mitluf u instab. Il-kelma tal-mulej tifħir. F'ħafna postijiet pubbliċi, speċjalment anka fl-ajruport, dejjem hemm is-section area li jsejħula l-lost and found. Wieħed jitlef u hemmhekk jerġa' isib. Jien hawnhekk dan is-santwarju ta' Pinu kull meta niġi nqisu wkoll bħala post tal-lost and found. X'aħna ħafna drabi inħossuna mitlufa. Mhux l-ewwel darba li ħajjitna nħossuha tant forsi ma tagħmilx sens. Jew ma nafux fejn mexxejn, nitilfu triq u ngħidu ħammur sa ta' Pinu. Għax Marija hija taf is-soluzzjoni, taf it-triq. U issibni jien li jien forsi xi ftit mitluf. Illum forsi l-kelma Alla tkellemna fuq dan, fuq it-telf, xi ħadd li jitlef jew xi ħadd li jintilef. Xi ftit ilu tkellemt ma' raġel mill-parroċċa tiegħi u qal li investejt ftaħt ħanut, poġġejt flusi kollu fih, ġiż minn il-pandemija u intilef kollox. Nista' narġa' nibda from zero. U dallu ġieħ ta' dan il-missier ta' familja, naraħ f'ħafna persuni oħrajn. Jiena missjonarju fil-Gwatemala. Pajjiż tal-Gwatemala ilni hemmhekk madwar 4 snin. Issa fil-parroċċa l-ġdida tiegħi fejn qiegħed niltaqa' ma' ħafna esperjenzi. Mod partikolari ta' missirijiet u ommijiet illi mhux jitilfu l-flus imma jitilfu t-tama fit-tfal tagħhom, oħrajn li jittilfu saħansitra tfal tagħhom. Jitilfu ħajjithom jekk hu vizzju, jekk hu violenza u xikun. U l-ġieħ ta' min jitlef huwa tant kbir. Għaliex għax ħafna drabi aħna nibnu u nfasslu ħolm u pjanijiet illi jiġu moment fejn jaqa' kollox. U meta nsibu ruħna fil-qiegħ inħossuna vojt, inħossuna mitlufin. Il-qari tal-lum veru ħassejtu rajtu sabiħ. L-ewwel ħaġa, l-ewwel qari illi smajna llum il-ktib tal-Eżodu Alla nnifsu illi ħassu li qed jitlef. Bena poplu, il-poplu ludi, qisu ħalef fuqu. Xtaq illi dan il-poplu jkun il-poplu l-magħżul, il-poplu l-oħrajn ħarsu lejh jgħidu dan hu il-poplu Alla, bħalu rridu nsiru. U l-poplu ludi minflok ma jimxi wara Alla, wara l-kmandamenti, jażel it-triq għalih. Jibda l-triq tan-niżla, tat-telfien. U hekk jibgħat Alla
lil Mosej l-umur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek. X'u ġieħ? Meta xi ħadd jippjana dak il-pjan jisfaxxa. Is-salm tal-lum irrepetejna ħafna drabi dak li smajna fil-Vanġelu. Inqum u immur għand missieri. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu tal-lum meħud minn Saluqa huwa meqjus l-evanġelista tal-ħnina Talla. Għaliex għax hu li kien tabib, Saluqa kien tabib, kien iħoss ħafna man-nies. Iħoss magħhom meta jitilfu meta jħossuhom mal-art. U Saluqa beda jikteb dawn il-ġrajiet minn kliem Ġesu nnifsu. 3 paraboli għalilna llum, 3 sbieħ. L-ewwel waħda tan-naġa l-mitlufa. U r-raj jgħid malli jinduna li tilef dik in-naġa iħalli kollox. Kważi jgħid irid jgħid kważi jitlef kollox biex imur ifittex dik in-naġa li kienet laxqa tajnejh. It-tieni storja li jgħidilna parabola hija dik li tilfed drakma jew xi ħaġa prezzjuża. Tibda tiknes id-dar kollha biex forsi fl-aħħar issiba għaliex xi importanti għalija. U l-aħħar parabola li jgħidilna Ġesu hija l-istorja tal-iben il-ħali. Ma nafx min kien it-tellif minnhom, jien naħseb illi il-missier ħassu tellif għax tilef lill-ibnu il-maħbub. L-iben il-ħali ħassu tellif mhux ħin tilef il-flus, imma l-iben il-ħali jinduna li kien tellif meta tilef il-missier. X'in tilef il-flus ma xtaqx jerġa' jaqaf l-istess nassa. L-iben il-ħali x'in tilef il-flus induna li ikellu kollox meta jkollu lill-missier lill-Alla. U jien naħseb din hija ħajjitna le. Ħajjitna aħna nibdew nindunaw il-valur tal-janna meta nitilfuh. Meta wieħed jitlef lill-missieru jew lill-ommu. Wieħed jinduna dak li għandu meta jitlef li xi ħadd ta' għażiż. Meta nitilfu lill-Alla. U għalhekk aħna niġu f'dan is-santwarju. Niġu hawnhekk għax inħossu l-bżonn li nerġgħu insibu dak li tlifna. Li nerġgħu nagħtu priorità lil dak li huwa l-iktar importanti li huwa l-missier. L-iben il-kbir baqa' d-dar. Imma l-iben il-kbir għalkemm kien jgħix ma' missieru kien ilu li tilfu lill-missieru. Tilef lill-missieru tilef lil ħuħ. Tant li meta nstab ħuħ baqa' irrabjat fih innifsu għaliex għax għalih kien jgħix fid-dar imma fl-istess ħin qalbu kienet il-bot. U għalhekk is-sejħa ta' Ġesu li jagħmlilna llum u mur għand il-missier. U erġa' lura għand Alla, għand Marija, għand il-Madonna ta' Pino. Murej arġejja fiħdana għax turina it-triq. Tarġa' sibilna lil dak li tlifna. Missjoni tiegħi fil-Gwatemala għalmitna ħafna. Il-Gwatemala huwa pajjiż tal-faqar, pajjiż fejn prattikament dak li huwa għalina ovvju li jkollna fid-dar jew f'ħajjitna hemmhekk laqas biss joħolmu bih. Ngħix ma' familji ma' tfal illi inħoss li forsi għalina tilfu għax m'għandhomx il-progress, imma jien għalija it-tellefin huma aħna għax xi kultant naħsbu li għandna kollox imma fil-qalb insibu vojt. U dawn fl-irħula li għandi fil-parroċċja tiegħi għandi madwar 36 raħal illi rrid inżurhom darba fix-xahar jaraw qassis. Imma kull meta immur narawhom naħseb il-ferħ li nara fuq wiċċhom, il-ferħ li qabdu lili huwa kbir għax fix-xejn tagħhom u fiċ-ċokon tagħhom fil-qalb tagħhom għandhom l-Alla. U għadni kif ġej minn ma' grupp ta' żgħażagħ ta' 16-il sena. U dak li qsamna flimkien qegħdin fl-Livin huwa dan kemm ħafna drabi tlifna dak li huwa l-iktar prezzjuż għalina.
U jien fiż-żgħażagħ fit-tfal fil-missjoni tiegħi nara nies ta' fidi kbira, ma ngħid imma dan m'għandhom xejn. Għaliex għandhom dik il-fidi tant kbira u tant huma qrib ta' Alla. Meta jitolbu jinżlu arkubtejhom jgħalqu għajnejhom, xi kultant jaqbdu jdejn xulxejn fit-talba tal-missierna. Għalija dak huwa sinjal ta' fidi kbira, ta' fidi li fiċ-ċokon tagħhom, fix-xejn tagħhom jafu jkunu grati lejn Alla. U llum nitolbu ħafna lill-missier biex aħna wkoll inkunu grati ta' dak li għandna. Nirringrazzjaw għax ħafna drabi nħossuna veru kulħadd bil-problemi tiegħu u x'veru. Imma fl-istess ħin Alla qatt ma jħalli waħdu jew mitluf lill-ibnu jew lill-bintu u Alla jieħu ħsiebna. U Alla li qiegħed hemm fuq qiegħed ukoll f'qalbna u jaf ukoll bil-bżonnijiet tagħna għalhekk nitolbuh illum biex jekk forsi nħossuna ftit mitlufin fil-ħajja tagħna. Nerġgħu nitolbuh jurina triq ħalli nerġgħu lura lejh u ma dawk ħutna li huma fil-bżonn inkunu dejjem b'qalbna miftuħa lejhom, inħobbuhom, nitolbu għalihom. Ikun infaħħar Ġesu Krist. Bil-wifqa nistqarru l-fidi dana u ngħidu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li tista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher, dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Krist. Nisselmi l-missier Aberkuż. Dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisselm x'mamul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata ta' Ponsu Pilatu, mitu difnu. Fi 3 jum għamin bejn l-wiet skont il-kodba mqazz. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejti. Salna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li huma jqum mweġġa' fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profet. Fi knisja waħda, qadisa, kattolika u apostolika. Nistaqar ma'mudija waħda l-mafra tad-dumbijiet. Nistenna l-qawma mill-anbijiet. Ħuti jinduru lejn Alla missierna li juwani fil-ħnina u fiduċja res u t-talbit tagħna. Għas-saċerdoti biex permezz tas-sagrament tal-qrar jgħinu lil kull midneb iġarrab il-ħnina u l-imħabba ta' Alla li jħenn u jaħfer. Nitolbu. Smana. Nitolbuh mulej birek il-ħidma tal-missjonarji Maltin u Awċin sabiex b'kuraġġ ikomplu jwasslu l-imħabba tiegħek lill-poplu. Nitolbu. Għalina l-koll sabiex kif inti turi magħna ħnina u modrija nikbru fl-imħabba u l-maħfra tagħna lejn xulxejn. Nitolbu. Miġburin taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pinu l-om tal-ħnina, nitolbuk mulej biex il-familji bil-qawwa tal-Ispirtu jikbru fil-valuri tal-imħabba u tal-maħfra. Nitolbu. Kun mulej mal-morda tagħna ejnhom biex isibu persuni li jduru bihom u juruhom l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Fiskit inresqu lil mulej it-talbiet u x-xewqat tagħna. Missier Qaddis, il-qattar ta' din il-familja li nġabret madwar l-artar tiegħek biex tfaħrek u trodlok ħajr għaliex il-ħnina tiegħek magħna tinfirex f'kull żmien. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fermut patit, offerta
nitolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-seba' dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfu qlubna l fuq, niżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja u battila lil ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubedjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli mal-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ffer kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ossanna fl-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ossanna fl-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u qulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqdu. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu is-Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sen mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha u wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Mod partikolari niftakru fil-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni imqazza Marija u Malla, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħrukun sebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Aħna li iltqajna mal-missier, forsi konna wkoll mitlufin, din it-talba tal-missierna ninaqdu l-koll bħala familja, illi nejnu lil xulxin, insibu triq u naslu għand il-missier, għalhekk ejjew ngħidu flimkien it-talba li Ġesu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqades ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna d-dumbitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalin, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-delin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmien, biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-lena u l-miċja tas Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li titolta tistaf tiegħek.
Grazzi Sinjur Alla u għaffir li Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla u għaffir li. Nitol. Għamil mulej li d-don ta' s-sema l-irċevejna, jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ il-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu jmexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Nirringrazzjaw il-Fader Mario, il-missjonarju tal-Gwatemala, u nixtieq nirringrazzja anke f'ismu stess se jirringrazzjawna żgura s-somma sabiħa li tajni ġbarna ilu l-lejla. Is-somma tal-lejla kienet ta' 1060 euro. Nirringrazzjawkom, grazzi lilkom. Ejjew nwedduh xi ħaġa llum. Li nibqgħu niġu f'dan il-post u kull meta niġu f'dan il-post f'riġlejn Omna Marija insostnuh ukoll b'talba għalih. Hekk il-missjonarji m'għandhomx bżonn il-flus biss tagħna huma bżonn jużi. Imma aktar mill-flus għandhom bżonn ħafna it-talb tagħna biex jarfu jimxu u jaqdu il-popli li l-mulejja fdalhom fidejh. Kif qalilkom għand familji fejn darba f'sena jaraw saċerdot. U għalhekk ejjew nibdew mill-lum qisu maratona ta' kull meta niġu fis-Santwarju ta' Pinu nitolbu dejjem għall missjonarji tagħna u għal aktar vokazzjonijiet. Grazzi mill-ġdid tal-ġenerożità tagħkom. Grazzi Don Ġeri tal-li stedentni nkun hawnhekk magħkom, grazzi lil kulħadd tal-imħabba li dejjem għandkom lejn il-missjonarji imma lejn il-foqra, lejn il-batuti. Aħna dejjem hekk ngħidu, meta mmorru l-missjoni ngħidu l-Maltejn huma l-aktar li għandhom qalb ġeneruża biex tgħin. Allura jalla l-Madonna ta' Pino tkompli timlilkom qalbkom bil-ferħ, bl-imħabba u bil-ġenerużità. Grazzi mill-qalb lil kulħadd. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben, l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.